People's Republic of China, Wen Xiaoyu, Miss World 2012. Miss China, Wen Xiaoyu, ġiet ivvutata bħala l-isbaħ mara fid-dinja. Fil-belt ta' Ordos fiċ-Ċina, Wen Xiaoyu, studenta tal-mużika ta' 23 sena, rebħet it-titlu ta' Miss World 2012 biex saret it-tieni tfajla Ċiniża li rebħet dan il-konkors wara s-suċċess ta' Miss China fl-2007. Il-koruna kienet ippreżentata lil Wen Xiaoyu mir-rebbieħa tas-sena l-oħra Evian Sarkos tal-Venezuela. Fit-tieni post ġiet Miss Wales Sophie Elizabeth Moulds li għandha 19-il sena u t-tieni runner-up ġiet ikklassifikata Miss Awstralja Michelle Kawati ta' 23 sena. Fost il-116 tfajla li ħadu sehem f'dan il-konkors kien hemm il-parteċipanta Maltija Daniela Darmanin, tfajla ta' 21 sena mill-Imġar. L-għada tal-parteċipazzjoni tagħha fil-Miss World, Daniela tkellmet ma' One News dwar l-esperjenza sabiħa illi għexet mal-isbaħ nisa tad-dinja. Li kienet eċitata ħafna, kienet vera esperjenza sabiħa, ta' darba f'ħajti. Ħadna pjaċir li għamil minn kollox fl-sajt, ħedin ħafna li Malta dejjem nibqgħu daqsxejn lura. Però ħadd pjaċir ħafna li kont mal-kontestanti l-oħra. Għalkemm ma rnexxilix tgħaddi għat-tieni round tal-konkors prinċipali ta' Miss World, Daniela irnexxilha tispiċċa fit-52 post minn fost il-116 il-parteċipant fil-konkors Top Model. Ferħana ħafna li kien hemm ħafna sezzjonijiet u għamilta fit-Top Model. Xtaqt mort iktar il-qoddim, però ferħana li għamilta fort. Daniela Darmanin għandha tasal lura Malta miċ-Ċina nhar it-tlieta għal ħabta ta' tlieta ta' wara nofsinhar.